Fl-aħħar 10 tiem, 28 pazjent tal-isptar Monte Karmeli kienu trasferiti għal-residenza ġdida Ġdid, fejn se jibdew jirċivu kura f'ambjent modern li huwa aktar taġid għal saħħithom. Ħabbar dan id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearne fejn fuq il-midja soċjali żvela li l-Ħamis se jkun qed jinawgura din ir-residenza u li din hija parti mill-istrateġija s-Saħħa Mentali għas-snin 2020-2030. B'ritratti ta' din il-binja mill-isbaħ, id-Deputat Prim Ministru deskriva l-post li għandu 50 sodda bħala wieħed state of the art. Din l-aħbar issegwi l-inaugurazzjoni ta' sala b'investiment ta' €1,000,000 f'Monte Karmeli li l-ewwel ta' tip tagħha maħsuba l-persuni li għandhom sfidi marbuta mas-saħħa mentali kif ukoll mal-abbuż tad-droga. Dan fil-waqt li diġà beda l-proċess għal bini ta' sptar ġdid tas-saħħa mentali. Dawn l-inizjattivi huma parti mill-istrateġija tal-Gvern biex issir qabża ta' kwalità fil-kura l-problemi ta' saħħa mentali. Bil-Prim Ministru Robert Abela jsemmi din il-priorità meta nhar il-ġimgħa li għadda kienet jindirizza konferenza bit-tema l-Istat tan-Nazzjon. Is-saħħa mentali hija importanti għal kull wieħed u waħda minnha, mhux għal xi grupp jew ieħor speċifiku tas-soċjetà. L-importanza tagħha tibqa' anzi hi on par mal-importanza tas-saħħa b'mod ġenerali. U għalhekk bħala pajjiż qegħdin inżidu l-investiment u s-servizzi f'dan is-settur tant importanti. Iżda issa rridu nagħmlu dik il-qabża l-kbira l qudiem.